Ilna kważi sentejn ngħixu f'pandemija. Pandemija li uriet snienha diversi drabi, pandemija li tassew urietna, l-mewġ mhux qiegħed fil-baħar, pandemija li l-gwerra kontriha għadna ma rbaħnijiex. Il-coronavirus ġab miegħu mumenti fejn il-gvern ħafna drabi kaxkar saqajh biex daħħal miżuri bilan li jiġġieled il-firxa tal-virus. Però meta mbagħad f'mument ta' paniku daħħal ir-restrizzjonijiet ħafna drabi kienu miżuri ta' one size fits all u bla dubju li l-pubbliku jistaqsi, bla dubju l-ġurnalisti jistaqsu iżda sfortunatament għal xi raġuni ir-risposti mhux dejjem ingħataw. L-aħħar miżura ta' medikazzjoni li ħabbar il-Ministru tas-Saħħa waslet ftit minuti qabel f'pajjiżna rajna rekord ieħor ta' każi ġodda fil-fatt fil-jiem illi ġejjin. Iċ-ċertifikat ta' tilqim mis-17 ta' Jannar se jkun validu għal 3 xhur mit-tieni doża u jibqa' validu biss għal 9 xhur oħra jekk tkun ħadd il-booster. Jekk ma tuħux il-booster, iċ-ċertifikat tal-vaċċin ma jibqax jott. Din il-miżura ġabet ħafna mistoqsijiet magħha għaliex mis-17 ta' Jannar bars, ristoranti, gyms, spas, kazinos, snack bars, pools, clubs, ċinema, teatri, attivitajiet sportivi u kwalunkwe attività oħra se jkunu aċċessibbli biss għal min għandu ċertifikat tal-vaċċin validu. Dan jeskludi biss tfal ta' taħt 12 sena li mhux se jilħaq ikollhom iċ-ċertifikat. Kien għalhekk il-Net News għamel dawn il-mistoqsijiet iżda t-tweġibiet kif se nsegwu ma natawx. Rigward il-kwestjoni ta' ċertifikat mis-17 ta' Jannar se jkun validu għal 3 xhur mit-tieni doża. Mbagħad jibqa' validu għal 9 xhur oħra mill-booster. Dan ifisser li t-tilqima rridu neħduha kull 9 xhur ser jiġri mit-turisti mbagħad biex jidħlu f'ċertu dal-postijiet li semmejtu. Turisti jridu jkollhom l-istess vaċċin tad-9 xhur biex niftehmu. Issa min inqabad pożittiv f'dawn il-jiem, ġifieri 4 ġimgħat oħra, irid jistenna 4 ġimgħat biex jieħu l-booster. Daw ifisser li ma jistgħu jidħlu mkien sakemm tgħaddi d-data biżżejjed biex jieħdu l-booster. U x'jiġri minn kellu reaction mill-vaccine u ma setax jieħu second dose aħseb wara l-booster, dawn ma jistgħu jidħlu mkien. Issa wara li tkun ħadd il-booster ħajkun għal 9 xhur għax dak huwa l-Green Pass Ewropew. Aħna nixtiequ anke kif aċċennajt inti illi se jiġri mit-turisti u se jiġri mill-Maltin li jmorru barra illi nkunu uniformi mal-komplementi tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ħalli la jkun problema bit-turisti li ġejjin Malta għax ikollhom l-istess skadenza bħalma għandna għandhom il-Maltin u lanqas ma jkun hemm problema l-Maltin iridu jmorru barra għax jkollhom l-istess skadenza bħaċ-ċittadini ta' dak il-pajjiż. Bqajna mingħajr tweġiba dwar jekk iridux nieħdu booster kull 9 xhur, bqajna mingħajr tweġiba dwar x'jagħmel min hu pożittiv bħalissa u għalhekk wara 17 ta' Jannar mhux se jkun jista' jieħu l-booster u bqajna mingħajr tweġiba dwar x'se jagħmel min kellu reazzjoni għall vaċċin u minħabba s-sitwazzjoni ta' saħħa ma jistax jieħu l-booster. Sissa jidher illi min ma jieħux dan il-booster mhux se jkun jista' jidħol lura f'Malta jekk isiefer u f'Malta mhux se jkun jista' jmur pratikament imkien. Ma nafux jekk dawn l-individwi u se jkunu jistgħu jgħixu ħajja normali jew le, ma nafux u x'ser issir eċċezzjoni għal ċertu każijiet bqajna ma nafu xejn. Wieħed jispera li sa 17 ta' Jannar l-awtoritajiet iwieġbu għal mijiet ta' mistoqsijiet illi qamu wara l-aħħar konferenza tal-aħbarijiet illi indirizza il-Ministru Fern.